Fil-ktieb imniedi Saying as It Is, Xavier Balzan jirrakkonta kif beda l-interess tiegħu fil-ġurnaliżmu minkejja ma kellu ebda ħajra li jsir ġurnalist. Xavier Balzan stqar li dan huwa riżultat ta' diversi esperjenzi li għadda minnhom. Esperjenzi li sawru l-35 sena lilu fil-ġurnaliżmu. F'intervista ma' One News huwa stqar li sa miż-żmien li kien ilu involut f'qdiet ambjentali huwa rrealizza li biex wieħed wassal il-messaġġ tiegħu jeħtieġlu li jirrikolli għall-kitba. Minn hemm huwa ddeċida li jidħol fid-dinja tal-politika. Stqar li tul ħajtu ltaqa' ma' ħafna nies differenti li għamlu parti mill-istorja tiegħu fil-ġurnaliżmu. Xavier Balzan saħaq li sab diffikultà kbira biex jalaq dan il-ktieb li nkiteb fi żmien ferm diffiċli ta' kampanja elettorali twila ħafna. Dan li skontu waqt li kienet jikteb irrealizza li ma setax jikteb fuq kollox. Bekk huwa ħabbar li dan huwa biss l-ewwel volum għaliex fih ma trattax ċertu nies li sallum il-ġurnata għadhom protagonisti. L-ewwel volum. U l-ewwel volum jitratta fuq l-affarijiet li ġraw imma ma nar ma nidħol nanalizza dawk in-nies li għadhom tista' tgħid protagonisti. U fosthom insemmi Lawrence Gonzi, Joseph Muscat, John Dalli, Franco De Bono, daw għalija għadhom protagonisti. Huwa qal li fil-ktieb ma setax jikteb fuq kollox, inkluż dwar ħafna affarijiet li ħarġu fil-kampanja elettorali, l-aktar dwar il-każijiet ta' korruzzjoni li qed jiġu żvelati. Meta mistoqsi dwar l-aktar avveniment importanti msemmi fil-ktieb, Xavier Balzan stqar li fil-ktieb kollox huwa importanti għaliex ħajtu hija katina ta' ġrajiet. Huwa qal li dan il-ktieb jalaq bl-iskandlu taż-żejt. Jien qabbad stejjer differenti li joqtu l-spektrum kollu politiku u spiċċajt litteralment l-aħħar toma spiċċajt l-istorja tal-iskandlu ta' fuq iż-żejt. Huwa qal il-messaġġ ewlien ta' dan il-ktieb huwa l-evoluzzjoni tal-ġurnaliżmu u l-avvanzi fil-mezz tax-xandir li aktar minn qatt qabel saru pilastru importanti għad-demokrazija.